Is-Sibt jibda proċess ta' votazzjoni għall-elezzjoni ta' viċi-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan kif għal dawk li ma jistgħux jivvotaw nhar is-Sibt 30 ta' Lulju se jkunu qed jinżammu żewġ votazzjonijiet f'Malta fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Is-Sibt 23 ta' Lulju bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar, kif ukoll it-tnejn 25 ta' Lulju bejn il-5 ta' filgħaxija u d-9 ta' filgħaxija. Il-votazzjoni bikrija f'Għawdex se tkun qed tinżamm it-tnejn 25 ta' Lulju bejn il-5 ta' filgħaxija u d-9 ta' filgħaxija fis-sub-headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat. Għal din l-elezzjoni kien Alex Perici Kalascione illi sottometta n-nomina tiegħu għal rwol ta' viċi-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali huma mitlubin jippreżentaw il-karta tal-identità u minnu irreġistrat f'Għawdex u jixtieq jivvota f'Malta jew viċe versa huwa mitlub jagħmel kuntatt ma' segretarju eżekuttiv organizzattiv sa 2 illi ġej 25 ta' Lulju f'nofsinhar. Dwar din l-elezzjoni Net News tkellem ma' segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Naturalment, dawn l-elezzjonijiet ikomplu juru wkoll il-proċessi ħajjin li għaddejjin fih dan il-Partit Nazzjonalista u ma wkoll il-bidu wkoll ta' proċessi oħrajn li jistgħu mbagħad ovvjament ikomplu jiftħu il-Partit Nazzjonalista fix-xhur li ġejjin fejn ikollna l-elezzjonijiet ukoll tal-Kumitat Sezzjonali tal-Ferrat ħalli wkoll ikun hemm spazju għal nies oħra biex jidħlu fih dan il-Partit Nazzjonalista ħalli flimkien ma' dawk kollha illi bħalissa din iservu f'dan il-partit inkomplu nsaħħu dan il-partit. Min din l-elezzjoni kif ukoll wara tibdil li kien sar fl-istatut diversi snin ilu l-Partit Nazzjonalista se jkollu viċi-kap wieħed. Intant fl-istess jiem se tkun qed issir il-votazzjoni ta' żewġ membri żgħażagħ fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fejn se jkunu qed jintgħażlu minn fost ħamsa li huma Jean Paul Barbara, Nina Briffa, Ryan Kakija, Jake Sherry Sejkel u Armando Sherry. Il-jum tal-elezzjoni huwa nhar is-Sibt 30 ta' Lulju bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà u bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar fis-sub-headquarters ta' Sannat f'Għawdex.